il-panett lokali, l-sejjes ta' dik il-toma ta' kultura lokali li tanti l-qalb u l-Maltin u l-Awċin kol. Sejjes marbuta, u issa kif tistgħu taraw jintensifika il-merħba sabiħa li jagħti il-poplu li nġabar hawnhekk fil-Papa issa jgħaddi naturalment il-ġewla kollha. Xejru il-bnadar dawn huma l-immaġini li ħajibqgħu minquxa fil-qlub ta' kull wieħed u waħda minna hawnhekk preżenti f'dan is-santwarju. Papa Franġisku dal-waqt magħna beda propju din it-triq hawnhekk li twassal lejn il-misraħ tas-santwarju tal-Madonna ta' Pilu minuti biss waqt milli nilqgħu hawnhekk magħna. Ħankomplu narawkom id-dajru il-bnadar u l-inkatar. U biħlewa li ma bħala, ejjew nagħmlu l-istess aħna l-Awċin fil-Gżira Awċija biex nilqgħu propju lill-Papa Franġisku ċabċipa, is-suċċessur ta' Pietru. Flimkien, Papa Francesco, ħanismakom! Papa Francesco, Papa Francesco, Papa Francesco, Papa Francesco, flimkien, Papa Francesco, Papa Francesco, Papa Francesco, Papa Francesco, ekku Papa Francesco, ibqgħu xejru l-bnadar il-fuq ħalarakom, Papa Francesco, merħba kbira, Papa Francesco, Papa Francesco,